Fil-perjodu kolonjali Brittaniku bejn l-1813 u l-1964 Malta kienet taħt it-tmexxija ta' gvernaturi Ingliżi. Iżda x'kien jiġri li kieku flok il-Malti l-Ingliż sar il-lingwa ewlenija tal-pajjiż. Din hija l-premessa ta' xogħol teatrali innovattiv li ser jittella minn grupp ta' studenti tar-Reċtar. L-istorja, fittizja iżda provokattiva, isseħħ fid-disajnijiet u tesplora sitwazzjoni fejn gvernatur Ingliż jisfida lil grupp ta' atturi biex itellaw reċta oriġinali bil-Malti. Il-kondizzjoni jekk tkun suċċess, il-Malti jibqa' bħala l-lingwa nazzjonali. Jekk tfalli, l-Ingliż jieħu postu bħala l-lingwa ewlenija tal-pajjiż. Id-direttur tal-prestazzjoni Jeremy Grech iddeskriva l-idea wara l-produzzjoni u kif inħolqot. Il-proċess beda fi frar u ntemm f'Mejju fejn l-istudenti ħadu sehem f'workshops mal-liema differenti biex isawru dan ix-xogħol. Allura din il-play, l-ispettaklu tagħna qed jaqbad is-suġġett tal-lingwa Maltija li kieku Malta ma kienitx indipendenti, ma kienitx repubblika u bqalna taħt l-Ingliżi, x'kien jiġri bl-ilsien tagħna. F'Ġunju beda l-iżvilupp tal-istil u t-tema tal-prestazzjoni li fl-aħħar iddeċidew li ssir bil-metodu magħruf bħala devised theatre. Din il-forma taqqat l-ideat tal-parteċipanti kollha billi jibnu l-istorja u s-sett flimkien. Rihanna Stivala, waħda mill-atturi, spjegat il-proċess kreattiv u uniku li għaddew minnu. U bdejna nibnu l-iskript flimkien, anka bħala props u hekk, ħafna minnhom għamilnihom aħna. Id-direttur tal-Iskola tar-Reċtar Carlos Farrugia semma kif ix-xogħol teatrali mhux biss jesplora storja alternattiva, iżda wkoll jirrifletti fuq il-qagħda attwali tal-lingwa Maltija. L-iskript jirrappreżenta metafora għal dak li għaddej illum fejn il-Malti qed iħabbat wiċċu ma' sfidi dejjem jikbru.